Darba waħda, meta kienet ix-xita ma stajtx noħroġ nilab fil-bġnien, ma kontx naf kif se naqbad ngħaddi l-ħin. Għalhekk, qabad biċċa karta bajda u ftit labsijiet tal-kulur. Pinġejt 4 naħliet fi ġnien sabiħ li għandna wara d-dar. Bil-ħajt tas-sejjieħ, is-siġar kbar u folti minn fjuri koloriti u dawn il-ħbib ġodda. Erika, Iris, Martina u Emma long taru l-fuq mill-karta u sibni mdawra bil-fjuri u s-siġar li pinġejt fi ġnien in-naħliet. Matul il-lejl, Anfuda weldet 4 tiqniefet Halloween. Kemm huma żgħar! Għadhom lanqas imqarfet għajnejhom. Il-kelma lill-popolazzjoni ta' ġnien in-naħliet għadha kemm żdiedet matul il-lejl, ma damitx wisq ma ġriet. Smajtu għal-aħbar? Anfuda għadha kif weldet! Xeħlew, min jaf kemm huma Halloween, il-qnifet iż-żar? Jien ma rajthomx, imma Pete l-asfur tal-bejt qalli li tgħidx kemm huma Halloween. 4 b'kollox, għadhom bajnejhom magħluqin. Għax ma mmorrux narawhom, x'taħseb? Iris, Iris, Iris! Xiex? Rittuni? Bonġu! Omt? Il-ħin kollu rasek baxxuta fuq dik il-logħba. Iris, Anfuda ta' kif weldet, kell 4 tiqniefet żgħar. Bis-serjetà? Ejja mmorru narawhom mela. X'gost! Tenna waħda Iris. Immorru narawhom kemm trid, imma qis li ġġib ruħek sew. Dawk il-qniefet għalhom jitwildu, ma rridux li jitgerxu. Fimt? Isma' ħej, xi ħsibtuni lili? Jien kemm xejn imqarqċa, iva, imma naf kif għandi nġib ruħi. X'ħasra, filli dik il-paċi kollha u filli Anfuda kellha taħrab biż-żar tagħha. Jien ma nistax nifhmu l-bniedem ma jafx japprezza natura ta' madwaru. Min jkun fejn jgħaddi, irid iħalli warah, diżastru sħiħ. Mhux il-bnedmin kollha? Bnedmin li jħobbu l-ambjent ta' madwarhom u japprezzaw il-ġmiel u l-importanza tan-natura? Ta' żgur li hawn. Imma sfortunatament, is-sara li jagħmlu dawk il-ftit li l-ambjent ma japprezzawx, jispiċċa jkollu jbadija kulħadd. Sewwet tgħid Pete, donnom dawn in-nies ma jitalmu qatt. Sakemm imbagħad ma jkunx tard wisq. Anfuda, l-odwa tajba, żġabek l-hawn. U fejn huma żżar? Fetħuhom għajnejhom? X'waħda ġratli!
Għajnejhom fetħuhom kieku u anka telqu jterqu waħedhom, imma ħjar li kieku ma fetħu xejn. X'waħda ġratli. Mela xi ġralek, Anfuda? Kemm tidher imħawda? Nistgħu ngħinuk f'xi ħaġa? Tistgħu ngħid? Intom minn hemm fuq tittajru. Tistgħu tgħinuni? U kif tistgħu tgħinuni? Ejdilna mela, kif nistgħu ngħinuk, Anfuda? Iż-żarnet, Anfudinu. Rajtuh lil Anfudinu. Xi ġralu mela Anfudinu? Dal-ħodu bil-kem kien għaddu beda jbexbex, konna deħlin ura fil-bejta u baqa jitlajja. U jenettu iva, mux hawn se jibqa, ħallih jiġri ftit. Imma kif beda għaddej il-ħin bdejt nitħasseb. Ħriġt nfittxu u ma sibtux. Imma ma jistax ikun li marwis il-bot? Għadu zejrtan. Sew qegħdin tajdu, imma jien ma sibtux. U ilni minn dak il-ħin nfittxu u ma nistax insibu. Imkien. Ħalli fidejna, Anfuda. Ħalli mmorru nfittxu ħahna. Insibuh żgur. Iva, aħna nsibuh u m'għandumux. Ja ħasra, xi pjaċir kbir tagħmluli. Kemm għandi nkwiet? Tinkwita xejn, Anfuda. Ħalli fidejna. Arana, tlaqna issa. Anfudinu, issa naħna, ikkalma ftit. Tassew Anfudinu, għax iktar minn set is-sara ma dik il-borza, aktar se tkompli titkebbeb fija. Aħjar insibu li xi ħadd jgħinna, għax waħedna maħnis se neħilsuh minna. Sew qiegħda tajt Iris, għandna bżonn ngħinuna. Imma rridu wkoll inserħu ras Anfuda. Ngħidula lil Anfudinu sibnieh. Ara Erika, inti u Iris morru u sibu lil Anfuda. Jien u Emma nsejħu għall-għajnuna. Sadan it-tant, Anfudinu, inti iqa fis-sara ma dik il-borza? Anzi, ara Emma, inti ibqa ma Anfudinu, għax aħjar ma nħalluhx waħdu. Għamillu ftit kumpanija. Miskin, x'qata għandu fuqu. Veru miskin, għadu daqstant żgħir. Mela, aħna sentiru saħdin Anfuda u jekk niltaqgħu ma' xi ħadd li jista' jgħinna tul it-triq, ngħidulu jiġi hawn. Min jista' jgħinna nħollu lil Anfudinu minn dik il-borza li għandu mdawra miegħu? Jekk maħniex se nħolluh minna, mhux se jkun jista' jibqa' jieħu nnifs. Neħtieġu li xi ħadd li huwa akbar minna. Imma min? X'għandek Martina? Kemm tidher imħasba? Qed taraħ li l-Anfudinu maqbut f'dik il-borza? Neħtieġu lil xi ħadd li jista' jgħinu jinħal minna. Forsi nista' ngħin jien? Bil-munqar tiegħi. Nista' ntaqqa bil-borza. Ma nafx, Piet. U jekk tolqot lil Anfudinu b'munqarek? Miskin, għadu tari wis. Għandek raġun. Imma allura, min jista' jgħin lill-imsejken Anfudinu? Ara, waħda ma' min iltqajt. Ara, Kamal. Kont edda naħseb li l-kameleonte jista' jagħtina daqqatit biex neħelsu lil Anfudinu mill-borza li tkebbeb fiha. Issa, hej? Dik idea tajba. Il-kameleonte għandu l-sienu twilu jwaħħal. Jista' għalhekk jiġbed it-tarf tal-borza u jirember lil Anfudinu l-barra minna. Kemm ħsibta tajjeb Iris? Idea tajba ħafna. L-idea kienet kollha ta' Kamal. Intqajna fi triq u Iris qalt li bkull ma ġara. Ejjew ħammorru ħdejn Anfudinu. Miskin, min jaf x'inkwiet għandu. Tibkix iktar Anfudinu, ġibnilek l-għajnuna. Anfudinu, f'kemm inni ngħidlek se neħilsuk minn dik il-borza. Qed tara Anfudinu, fl-aħħar ġiet l-għajnuna.
il-borsa tal-plastik sabet ruħa fiż-żiper fejn hu posta. U l-imsejken Anfudino reġa' lura ħieles. Anfudino ta' qalbi, kemm inkwetajt għalik. Ejja ħammorru fil-bejt tagħna ħalli tistrieħ. U intom ħbib tiegħi, nirringrazzjakom minn qalbi. Salvajtuli lill-Anfudino tiegħi. Kemm inkwetax il-bnedmin ma jħedux sib l-ambjent. Minħabba f'borza mormija bla d-doċ, kien odrat lifna l-Anfudino. Memx li jitalmu jaħasra. Taf kemm skart jintrema barra u jagħmel ħsara lilna li ngħixu f'dan l-ambjent. Tal-anqas din noddu waħda, imma għaddiet buċċ il-ġid. Bis-sem tagħna il-koll flimkien. Jinsaħallikom, forsi imurrina ftit ieħor li nista' nneħħi minn dan l-iskart. Inneħħih. U aħna wkoll għandna x'namlu. U llum għandi diska ġdida u rrid insibilha sifna. U jien bdejt ktib diġitali ġdid u tgħidx kemm qed joġobni. Imma qabel ma nkomplu xogħolna, irridu fuq kollox nirringrazzjaw lil Kamal. Kamal, fejn mar Kamal? Kif? Tela u ma rajniex. Lanqas il-ħaqna ringrazzjajnieh. U le, imma raħ Kamal. Imma ta' kamaleon teliju bidel kuluru u sar donnu biċċa mit-sokkin nifsu. U hekk għaddiet ġurnata oħra fi ġnien in-naħliet. U l-ħbieb tagħna Erika, Iris, Martina u Emma, naħliet beżlin, talmu affarijiet ġodda fil-kumpanija ta' xulxin.